1777. Dan huwa n-numru tat-telefon għal dawk li għandhom bżonn l-għajnuna biex jelbu l-vizzju tal-logħob. Dan in-numru ntażel bi skop hekk kif għandu referenza ċara għal kaxxi tal-logħob u tripletta tan-numru 7. In-numru tnieda f'Settembru li għadda minn The Responsible Gaming Foundation. Kif jispjega wieħed mill-uffiċjali li jaħdem mill-qrib mal-call center ta' dan il-helpline, is-servizzi ta' għajnuna huma diversi. Dawn nies meta jċemplu lilna bħala helpline hemm aħna ngħinuhom bħala servizzi professjonali kif ukoll niggwidawhom x'jista' jsir minn dak il-ħin il qudiem. Issa jaf ikun hemm problemi oħra li jiġu affaċċjati meta jċemplu illi aħna nirreferuhom bħala fondazzjoni l-aġenziji rispettivi li fosthom mis-Settqa, Caritas, Pulizija skont ovvjament il-każ li jkun. The Responsible Gaming Foundation hija parti minn ħolqa li toffri kura holistika lil vittmi tal-logħob tal-Azzard. Dan għaliex dawn il-vittmi jista' jkollhom ukoll egħruq ta' diversi problemi soċjali oħra marbuta magħhom fosthom tal-alkoħol, droga u vjolenza domestika. Iċ-chairperson tal-fondazzjoni, Silvio Xkembri, jisħaq dwar kampanja edukattiva u għajnuna lil dawk il-vittmi tal-logħob tal-Azzard u li din qed tiġi estiża għal qraba tal-istess vittmi. Bażikament ma' kull persuna li tkun qiegħda ssofri mill-problema tal-gambling ikun hemm madwar 8 persuni oħra b'mod indirett li jkunu qed isofru mill-istess problema familjari, ħbieb, eċċetera. U għalhekk aħna min-natt ta' Responsible Gaming Foundation qegħdin naraw li l-kampanja nestenduha wkoll anke għall-istess familjari u l-qraba ta' dawn in-nies li jkunu qegħdin isofru minn dik il-problema. Minn mindu ġie mniedi dan il-helpline kienu bosta li resqu l-qudiem għall-għajnuna iżda mistoqsi minn One News jekk dan hux fenomenu negattiv, Xkembri wieġeb hekk. Sissa naħseb jiena hija l-istatistika hija inkoraġġanti fis-sens li s-servizz tagħna tiġi aċċettat. Anke għaliex sissa minn statistika li kellna wkoll tista' tgħid qabel kien jeżisti dan is-servizz kien hemm bejn wieħed ieħor min nies li kienu qed ifittxu l-għajnuna. Nista' ngħidlek biss li mal-ewwel 3 ġimgħat li aħna konna nidejna dan is-servizz dan in-numru kien diġà tela l-40. Nista' tgħidli isma' li tela ħafna lura hija xi ħaġa tajba le. Jien nemmen li l-problema kienet diġà hemm. Id-differenza li n-nies ma kinux aware mis-servizzi li qed jiġu approvduti, forsi ma kienx hemm is-servizz li kienet jiġi provdutu llum hemm dak is-servizz